Il-ġnien Carmelo Dimek mifrux fuq madwar 1600 metru kwadru ta' spazju miftuħ għaddu keminata d-dera isbaħ bat ta' xogħlijiet li twettqu fl-aħħar xhur u tħawil ta' madwar 3000 pjanta staġjonali ġdida u siġar u arbuxelli adattati għal klima ta' pajjiżna. Il-proġett li twetta inkluda wkoll sistema ġdida ta' irrigazzjoni u metodi għal konservazzjoni tal-ilma tax-xita waqt li jiġi evitat li l-ħamrija tiskula mal-ilma. Il-post ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia u s-Sindku tal-Lokal Joseph Gatt. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia spjega li x-xogħol tal-Rinnovar jagħmel parti minn ftehim li jeżisti mal-Kunsilli fejn ħaddiema tad-Dipartiment responsabbli wettqu tisbieħ fil-lokalitajiet għal ġid tal-komunitajiet. Ftit ta' xurilu bħala Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ħabbarna framework agreement mal-Kunsilli Lokali kollha ta' pajjiżna sabiex flimkien inżidu l-effiċjenza u naqsu l-burokrazija fuq ċerti proġetti. Minnaħa tagħha l-Ministru Dalli ringrazzjat lill-Aġenzija Ambjent Malta u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li flimkien qed itejbu l-ispazji pubbliċi madwar il-pajjiż waqt li jippromovu s-sostenibilità ambjentali. Grazzi għal ħidma ta' Ambjent Malta u Public Works li ħadmu flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Mosta irrinnovajna b'mod totali dan il-ġnien, ġnien Carmelo Dimek fil-Mosta. U allura hekk għandna ġnien li għandu iktar minn 1600 metru kwadru fil-qalba tal-Mosta qrib l-iskola wkoll tal-Mosta u li jista' jagħti spazju aħdar, spazju fejn il-familji tal-Mosta u anke dawk li jiġu jżuru l-lokalità tal-Mosta jistgħu jirrilassaw. Bilan li l-post ikun iżjed sostenibbli u autosuffiċjenti, din ir-reġenerazzjoni tal-post inkludiet l-installazzjoni ta' ġibbjun tal-ilma b'kapaċità ta' 100 metru kubu biex iġor l-ilma tax-xita li se jmur għat-tisqija tas-siġar u l-pjanti fil-ġnien. Saru wkoll mogħdijiet solari li bdew jiġġeneraw l-elettriku meħtieġ fil-post.